De Soldanis kienu wkoll iżomm korrispondenza mal-kavallier Turgot Franċiż. X'interessi komuni kellhom huma t-tnejn? Iva, De Soldanis veru kien ħabib ħafna ta' Turgot u kienu meta Turgot telaq minn Malta kienu jikkorrespondu. Infatti volum ta' ittri fil-Biblioteka Nazzjonali, ittri ta' De Soldanis li huma indirizzati lil Turgot, huma indirizzati lil ċertu Mandu u lil Bajji Derikar. U dana juri kemm De Soldanis kien stmat anke mill-kavallieri, għax inti qed tgħid Bajji Derikar, il-Bajji kienu dawk li eleġġu lil Gran Mastru. Dawna kienu jitolbu pariri lil De Soldanis, per eżempju, għalkemm inti saqsitni fuq Turgot, ma nista' ngħidlek illi il-Bajji Derikar, per eżempju, apparti milli kien jgħidu isma' jonqos nittali ħaġa importati batili, u mbagħad nibatlek il-flus ma dak u ma ieħor. Jiġifieri li juri kemm kienu ħbieb. U kienu ifaħru ħafna x-xogħlijiet ta' De Soldanis. Ġifieri De Soldanis kien jibattilhom pereżempju l-grammatika tiegħu u xogħlijiet oħra, u speċjalment il-grammatika, u dawna kienu jadduha lil min jifhem. Pereżempju ċertu abbati Sirjak, Turgot, biex niġi għal Turgot kien f'waħda minn l-ittri għallu ibat li grammatika oħra, ħalli jara hija, għaliex hija dilettant tal-ilsna orientali. Forsi l-iktar interess komuni li kien ta' bejnietom kien il-botanika u l-istorja naturali. ċerti jittri jitkellmu fuq asafar, fuq pjanti. Turgot kien jibat Malta pjanti, zerrija, biex dawna jiġu mħawlin hawnhekk. U kien jgħidlu pereżempju wara dik tajba ħafna għal-klima ta' Malta, jew nkella din tajba ħafna għal-kwalità ta' art li hemm il-Marsa daqsxejn bis-Salmura. U t-tifħir li kien jaqla De Soldanis huwa impressjonanti li jirriżulta ġifieri minn dawn l-ittri. Turgot riedu jmur miegħu il-Gwjana. Turgot kien ġie nominat gvernatur tal-Gwjana u għallu biex imur hemm. Ġifieri kien rispettat u stimat ħafna ħafna.